Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Aqdef il-barra fil-font, il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ekku eżis semmija dan il-mulej Ġesu, mimli mħabba lik u għalija, irrid jidħol fil-ħajja tiegħi u tiegħek illum. Irrid jenna hekk biex din ħajjitna nippruvaw flimkien miegħu nibdluha kompletament skont ix-xewqa tiegħu. Ħalli issir ħajja serena. U ssir ħajja serena din ħajjitna biss jekk inħallu lil Ġesu ikisser il-ħażin li hemm ġo fija u fik. Jekk inħalluh jibnina mill-ġdid, jibni fina il-veri valuri. U anki jixtieq li jimlina bil-karizmi u d-doni tal-Ispirtu. Ekku, aħna qegħdin nagħmlu dawn il-programmi propju biex jgħinuna nagħmlu din il-bidla. ċert dan hu proċess li jieħu il-ħajja sħiħa tal-bniedem, imma hu proċess eżis semmija li jeħtieġ li jibda u jkompli inkella jiġrilna li fil-waqt li nikbru f'tant aspetti oħrajn hekk f'din il-ħajja, din il-ħajja li tgħaddi kif ser twissina s-silta li ser nirriflettu fuq allum, nibqgħu mbagħad nani fil-ħajja spiritwali tagħna. Ħafna jippruvaw dejjem iduru fuq l-istess ħaġa, forsi l-quddiesa, nar ta' ħadd, jippruvaw jingħalqu fihom infushom mhumiex insara kif suppost. Tara ħafna li moħħhom biss biex jedew fix-xogħol u dan ħafna drabi qed isir l-alla ġdid tagħhom. Din hi problema li qed inħabtu wiċċna magħha llum. Eżis semmija. Fi żmien ta' konsumiżmu sfrenat, l-orjentazzjoni ta' bosta hija biss ix-xogħol. L-oħrajn jiswew skont il-pożizzjoni soċjali tagħhom, jew jiswew skont kemm huma popolari. Għall-grazzja t'Alla biex inkunu wkoll pożittivi, illum qed naraw jimbtu ħafna li jarfu valuri oħrajn, il-valur li sservi u tgħin lil dawk li iżjed fil-bżonn. Qed naraw ħafna volontarjat li qiegħed kull ma jmur isib art fertili fost il-Maltin. L-orjentazzjoni issa qed titwessa miljien għal ħidma lejn il-persuna l-oħra. Però Kristu jrid bl-imħabba kollha jallimna llum għax ma nistgħux ninnegaw li hawn bost oħrajn li jippreferu jħallu lil dan Kristu fil-ġenb. Donnom jibżaw li jekk daħluh allura ser igerxu lin-nies. Kemm jagħmlu żball kbir. Mingħajru eżis semmija jien u int ikollna xi ħaġa nieqsa. U għalhekk li llum ħafna sabu mill-ġdid lil Kristu f'ħajjithom dak li tassew jista' jimla kull għamla ta' vojt. Ekku permezz ta' din is-silta llum il-mulej irid jiżra fik it-tama. It-tama naqtfu fil-font miegħu illum fir-riflessjoni tagħna waqt il-lezzjo divina li ser noħduha mill-Vanġelu ta' San Luqa kapitlu 21, versi 25 sa 36. Nisimgħuha b'attenzjoni u naraw permezz ta' din is-silta il-mulej xi jrid jgħallem lili u lilek illum. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ikun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Fuq l-art il-ġnus jinħakmu midwejjaq, moħħhom imwaħħad bil-ħsejjeż kbar tal-baħar u l-imwieġ. In-nies jibdew imutu bil-biża u bl-istennija ta' kull ma jkun ġej fuq id-dinja għax is-setat ta' smewwiet jitqanqlu. Imbagħad jaraw li l-bin il-bniedem ġej fuq sħaba b'seta' u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan, qumu u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Issa ġejja twissija importanti eżis semmija, isimgħuha għax din hija indirizzata għalik u għalija llum. Oqgħodu għassa tagħkom infuskom, attenti mill-ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja u li dak il-jum ma ssibux fuqkom għall-arrieda bħal nassa għax qed jasal lil kull min jammar fuq l-art kollha. Mela jibqgħu issru
Ara l-mulej maħbub tagħna dejjem iwissina bil-ħlewwa, irridna għal-miegħu, ma jridniex mitlufin. Ibqaw jissru eżis semmija qed jgħidilna u jitolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu taħarbu dan kollu li għandu jiġri u tieqfu bla biża' quddiem bejn il-bniedem. Issa f'din is-silta sal-Luqa qed jiddeskrivi it-tieni miġġa ta' Kristu b'seta' u glorja kbira. Issa sintendi kif ġa semmejna għal-ħżiena din il-miġġa se tkun ta' biża' kbir kif jidher mit-taqlib tas-sema, tal-art u tal-baħar. Imma t-tajbin kif se tkun? Ta' ferħ u faraġ li ma bħalu. L-insara jienu int sintendi jekk dejjem aċċettajna r-rida tiegħu għalina, għad inqumu nerfgħu rasna b'sinjal ta' rebħa sħiħa fuq il-qawwiet anki tal-ħażen. It-tama nisranija, enfasi kbira jrid illum jagħmel Ġesu fuq l-importanza tat-tama. Ejjew nirriflettu daqsxejn fil-profond din il-kelma ta' Alla u naraw x'tiswa għal ħajjitna llum. Naħsbu li t-tama eżis semmija hija importanti fil-ħajja tagħna u tas-soċjetà tagħna. Fuq hija mibnija l-akbar tama tiegħi u tiegħek, taħudna l-Maltin. Fuq hija mibnija t-tama ewlenija tagħna għid. Fejn qegħdin infittxu l-akbar sigurtà ta' ħajjitna? Għad ġarrabna f'ħajjitna l-esperjenza tat-tama nisranija. It-tama nisranija hekk hemm qawl Malti jgħid li min jgħix bit-tama jmut bil-pena. Dan il-qawl nistgħu nifhmuh f'sens tajjeb u nifhmuh f'sens ħażin. Nifhmuh tajjeb jekk neħduh bħala twissija serja kemm biex ma nibnux it-tama tagħna fuq il-fantażija jew fuq ir-ramel. U kemm biex ma jiġrilniex li bl-iskuża tat-tama norbtu jdejna, nitażnu waqt li qegħdin hawn u ma nagħmlux is-sem li nistgħu nagħmlu aħna. Nifhmuh ħażin jekk neħduh bħalli kieku t-tama hi xi ħaġa ta' min imaqdara u jqaċċata minn ħajtu. Mingħajr tama, il-ħajja eżis semmija ma nistgħux inġerħuha fit-tul. Mingħajr tama il-ħajja titlef ir-ruħ, il-kreattività u d-dinamiżmu tagħha. Fejn tispiċċa t-tama tafu x'tidħol intom? Tidħol il-mewt. Għandu raġun min jgħid li l-aħħar li tmut hija it-tama. Jekk hawn nies li għandhom għal xiex jittamaw dawn huma aħna bħala nsara, followers of Christ, mixjin wara Kristu, fil-mamudija tagħna aħna, mar-rigal ta' ħajja ġdida f'dan Kristu tagħna, aħna rċevejna wkoll ir-rigal tal-virtù tat-tama tafux. Bis-saħħa ta' din il-virtù aħna nintelqu f'idejn Alla missierna, konvinti li hu se jżomm kelmtu u jwettaq il-wedit li għamlilna permezz ta' ibnu. Il-virtù tat-tama għalhekk għandha twassalna biex nittamaw li minkejja l-għawġ, l-iskandli, il-persekuzzjonijiet, il-fallimenti, il-ħażen kollu li naraw fina u madwarna, il-mulej għad joħroġ lilna u lill-Knisja tiegħu rebbiħin fuq il-qawwiet kollha tal-ħażen. Iva, twassalna biex aħna nittamaw li bejn il-bniedem għad jiġi b'seta u glorja kbira biex iġib fil-milja tagħha is-salvazzjoni li beda u li qiegħed jaħdem fostna. Aħna għandna tama qawwija li maħniex naħdmu għal kawża mitlufa jew li tista' tfalli. Eżis semmija. Aħna nittamaw bisħieħ li r-rebħa għad tkun ta' Kristu u tas-saltna tiegħu. Iva, anki fost it-taqlib kbir li qed naraw madwarna. Hija din it-tama li timliena bl-akbar kuraġġ biex aħna naħdmu għall-ġustizzja u għas-sewwa, għall-paċi u għall-għaqda fih dan is-saltna ta' dan Kristu tagħna. Jekk hawn nies li għandhom mhux biss għal xiex jittamaw, iżda wkoll fuq ix jittamaw. Dawn huma
Ukoll aħna l-insara jien u int. It-tama tagħna mhix fanatiżmu, mhix teorija fl-ajru, mhix bla pedament sod. It-tama tagħna hi mibnija fuq din il-persuna qaddisa, il-persuna li b'tant ħerqa qed tallimna, il-persuna ta' Kristu. Il-Messija li fih twettqu l-wedid ta' Alla l-Missier, dan li ben li sar wieħed minna li miet u rxoxta. It-tama tagħna hija mibnija fuq il-kelma setana tiegħu li biss tista' tagħti s-sens ħieħ lil ħajjitna u lix-xewqat ta' qalbna. Iva hija mibnija fuq il-ħidma ta' fejda u fuq il-frott kotran li 2000 sena dan Ġesu wettaq fil-Knisja tiegħu bis-saħħa tal-Ispirtu Santu li issawwab fik u anki fija. It-tama mhix mibnija fuq ir-ramel iżda fuq il-blat. Tinżel ix-xita jfaqqaw is-sajjetti, jonfħu l-irjieħ u jaħbtu kontra t-tama tagħna, iżda hi tibqa' sħiħa u soda. Bir-raġun għalhekk quddiem it-triq tal-ħajja aħna li mxejna u bdejna dejjem lil dan Kristu inqumu, nerfgħu rasna u nibqgħu mixxin il-qudiem bil-kuraġġ kollu. Dan jaf jagħmel il-mulej tagħna eżis semmija. Din it-tama sabiħa li jrid inissel fik u fija b'qawwa kbira. Int li qed tisma' ħalli lil-mulej jimlik b'din it-tama. Wara din l-imħabba tremenda li dan il-personaġġ qaddis qed juri miegħi u miegħek, ħajjitna jeħtieġ li tinbidel finnu kontinwu ta' ratt il-ħajr l-Alla Papà għal tant imħabba li wera magħna meta tagħna libnu u fibnu tagħna kollox. Iva, fi Kristu deret il-grazzja ta' Alla li tagħti is-salvazzjoni lil bnedmin kollha. Il-grazzja ta' Alla li salvana tfisser imħabtu għalina, dik l-imħabba li jissawbet nerġa' ngħid fi qlubna bl-Ispirtu Santu li kien moti lilna. U Alla ħabna hu l-ewwel, anzi ħabna wkoll meta aħna konna għadna midinbine minn rasna sa saqajna. Imma xorta ħabna, għax hekk jaf jagħmel dan li mallem tagħna, nilqgħu eżis semmija. Inkunu xhieda tal-gratitudni tagħna lejn dan Alla, mhux biss għax ħabna l-ewwel, imma wkoll għax ħabna għall-aħħar. Dan kollu jfisser li aħna għandna nagħtu l-Alla tweġiba tagħna għal imħabtu lejna, tweġiba li tista' ssir biss billi nħobbuh. Imma kif ser inħobbuh? Kieku Alla ma qalilniex, konna rridu nħabblu moħħna sew x'għandna nagħmlu biex nuruh imħabbitna. Iżda hu stess qalilna, ara kif iridna nħobbuh. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarrishom dak li jħobbni u jingħad biex ma nħobbux bil-kliem u tpaċpiċ, imma kif? Bl-emil u bis-sewwa. Għax meta aħna nħobbu l-Alla tas-sew bil-fatti u mhux bil-paroli, imma bil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħu, aħna nkunu fost dawk li laqgħuh u lilhom tom is-seta li jsiru u li talla, kif smajna fis-silta li fuq llum qed nagħmlu il-lezzju divina flimkien. Nistennew eżis semmija. Ħajjitna għandha tkun żmien prezzjuż ta' tħejjija u stennija tat-tieni miġja ta' Kristu fid-dinja. Stennija għaqlija. Nistennewh bla ma nitażnu, bla ma nħallu in-nas jaħodna. Nistennewh bħala rajja saqlin li waqt li kienu jistennew l-arus tagħhom jiġi,
ħadu magħhom mhux biss l-imsiebaħ, imma wkoll il-kwiż biż-żejt għal meta jinħela dak li kien qed jixal fl-imsiebaħ tagħhom. Bħalhom iva jeħtieġilna naħsbu għaż-żejt, jiġifieri għall-opri tajba. Kont qed naqra fuq il-Qaddiż Dun George Preka u laqtitni ferm fejn jallimna li wara mewtna aħna timbierku l-opri tajba li nkunu għamilna f'ħajjitna. Għax hemm periklu kbir u tentazzjoni qawwija li aħna ninsew lil min qed nistennew, jew li ma nistennewx kif imiss. Faċli iva jien u int ninħakmu minn elf preokkupazzjoni u ninġibdu minn tant ħwejjeġ tad-dinja b'tali mod li ħajjitna ttir u nsibu ruħna bidejna vojta. Nirriflettu fuq il-kliem ta' Kristu u għodu għassa ta'kom infuskom li dak il-jum ma ssibuħx fuqkom Alla rrida bħal nassa. Ekku għaziz semmija nixtieq qabel inkomplu nirriflettu nifqu ftit għal silta mużikali li bil-kliem ta' kuraġġ li fija iġġalek mingħajr ma trid tigranfa miegħu dan il-mulej. Bil-ħniena se jgħidlek rest in me, jien missierek, inti ibni binti, jien nafek. Naraf mill-bot ħsibijietek, traqatek kollha nafhom sewwa. Tkun għadek laqqas li ssint il-kelma int meta jien ġan kun nafa kollha. Dawra mejt jien inħadnek u nqiegħed idi fuqek. Ejjew nikkustaw din is-silta sabiħa. Rest in me. I see the sparrow fall from the sky. These little creatures cannot escape my eye. You are more precious than these creatures of the air. So tell me then, why would you doubt my tender love and care? Rest in me. Rest in me. Or when I am working, and from heaven you discover my thoughts. You notice everything I do and everywhere I go. Before I even speak a word, you know what I will say. And with your powerful arm, you
from every side. Where could I go to escape from your spirit or from your sight? Rest in me, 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 rest in me. Ekku eżis semmija, inkomplu ftit ir-riflessjoni tagħna fuq dak li jixtieq ikompli jallimna dan il-mulej illum. Nafu veru li fil-ħajja tagħna mhux dejjem kollox wartu żgħar. Aw min id-dinja tieħsew bil-ħarta. Jiġri li l-persuna li ssib lilha nfisha fit-tlam u fid-dwejjaq li ma tilmaħ ebda xaq ta' dawl tirvilla. Kemm drabi smajta l-karba u naħseb bħaliġi li smajtuha qiegħda fl-infern tad-dinja. Nies bħal dawn eżis semmija għajnejhom maħruqa bid-dmuħ jifmu sewwa l-kelma nisranija tama li fuqha tant qed jallimna dan il-mulej. Iva, jekk isibu fina xi sura ta' għajnuna ta' fidwa dakinhar dawn il-persuni jikkonvinċu ruhom li l-insara huma verament aġenti tat-tama. Il-mulej jiġi kuljum biex jifdina u illum qed jgħidilna li din hija s-sejħa tiegħi u tiegħek. Iva, f'nofs il-vojt, lejja u l-mewt qajl tad-dinja, jien u int irridu nkunu sinjali ħajja tal-ħajja vera fi Kristu li dejjem ġej biex jifdi u jixxotta kull dema. Miskit tat-tabernaklu Ġesu jkellimna aktar aħjar minn elf leħen li nisimgħu fit-triq jew fil-misraħ tad-dinja. Huwa jistedinna biex inqumu minn arkubtejna u naqilbu fajnuna li tmissa bidejk il-qima jew il-fidi tagħna lejh u nibdluha f'azzjoni. Hekk kemm ilna jkun bħad-dawl tax-xemx f'jum imsaħħab. Il-fidi nisranija li aħna x-xurtjati li nħadnu hija territorju tat-tama. In-nisrani qatt mhumiex lejn inżul ix-xemx imma lejn iż-żernieq. Il-filosofija ta' ħajjitna hija dinja ta' ottimiżmu nisrani, ta' tama u mhux dinja ta' pessimiżmu u disperazzjoni bħalma jaħsbu xi wħud. Meta jibda jseħħ dan kollu qaltilna s-silta li qed nirriflettu fuq llum, qumu u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. In-nisrani min jimxi verament wara Kristu ma jibnix ħajtu fuq id-delużjonijiet tiegħu imma fuq ir-rebħiet veri ta' dan Kristu tagħna, Kristu l-xoxt. Il-misteru tal-inkarnazzjoni eżis semmija li aħna x-xurtjati ferm bih meta dan il-qaddis Ġesu tagħna ġie fostna huwa l-ewwel ħolqa fil-katina sħiħa ta' rebħiet oħra dejjem akbar. Għandu raġun biex ibih Santu Justin meta qal fil-belt ta' Alla m'hemmx post għal biża'. Lil-mulej aħna nitolbu hekk, ħobżna ta' kuljum għatina llum. Barra l-ħobża tal-qamħ jew ix-xejn, għandna bżonn ukoll eżis semmija il-ħobża tat-tama. Bniedem qalbu maqtuwa lanqas biss jiftaħ ħalqu ma jkollu aptit. Imma l-misteri li wettaq dan Ġesu fostna għandhom jimlewna bit-tama. Għax Ġesu ġie fostna tafu għaliex biex jgħidilna li Alla Papa iħobbna. Kultant ngħidu b'dak li jkun li nħobbuh billi nofrulu bukket fjuri sejjed with flowers. Imma Ġesu urina mħabtu mhux bil-fjuri imma bi kliemu, b'emilu u b'mewtu. Tista' ma tittamax fih. Nistgħu nifhmu li Alla jħobbna jekk aħna nersqu lejh bl-imħabba. Kristu jagħti sens u direzzjoni lill-eżistenza tiegħi u tiegħek eżis semija.
Il-Madonna li l-Ġesu tatu wiċċu manu mhux maskra. Wiċċu huwa tieqa ta' ruħu dan Ġesu tagħna. Jekk inħarsu leħ bil-fidi, dan Ġesu joħloq fina xewqat, emozzjoni u tama. Bla fidi tħares leħ u ma tarax. Bil-fidi tħares leħ u tara ħafna, ma ngħidx kollox, imma tara ħafna. Ħajjitna jekk nemnu qatt mi se tkun lejl li ma jaqtax. Qatt ħajjitna mu se tkun lejl li ma jaqtax nerġa' ngħidlek. Jiena nemnu dan, inti temnu. Irrifletti ftit. Temmen inti f'dan il-kliem li qed jgħidilna dan Ġesu illum. Ejjew niddeċidu u naċċettaw lil dan Kristu eżis semija, għax mingħajru ssir nofs u nofs bniedem huwa mostru. Kristu ma jitolbokx tinqata' minn dak ta' madwarek, imma jgħinek tħares lejn kollox u kulħadd fid-dawl tiegħek. Irrid jimlilek darek u mhux ibattalilek, imma jrid jimlilek b'dak li hu sabiħ, perfett, xira u jmur. Inut li twaqqa darek u tibni għamil ġdid biex imbagħad jaħassra ma tkunx taf iżejjina. Ġesu huwa l-artist li f'ħajtek iżejnek u jsebħek, aċċettah. Ejlu flimkien miegħi. Erġejja mulej. Ejja f'ħajti. Enni ħalli miegħek naqde fil-barra fil-fond. Nitolbok mulej ċaqlaqni, ġibni f'sensija, għajjimni, u mbagħad inkun nista' nolli rasi u nara s-sinjal tal-fidwa qrib tiegħi minkejja sinjali ta' biża' li jdawruni. Erġejja mulej, għajjimni ħan nimħek ġej fl-emarġinat, nimħek ġej fl-imwarrab, fil-minsi. Nitolbok mulej tkun miegħi f'din il-ħajja ħalli bik u miegħek ħajti tagħmel qabża ta' kwalità fil-ħajja nisranija tiegħi. Insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.